Hawnhekk qiegħda f'post jissejjaħ ta' Dmejrek fuq l-irdumiet ta' Ħaddingli. B'saqajja mal-art dan huwa l-ogħla post f'Malta, 250 metru il fuq mill-livell tal-ilma baħar. Iżda kieku kelli nagħmel vjaġġ lura fi żmien għal madwar 25 jew 30 miljun sena ilu, ma kontx inkun daqshekk fl-għoli, anzi, kont inkun fih il-baħar. Mal-miljuni ta' snin, trabijiet minerali u fdalijiet tal-annimali waqgħu u serħu fih il-baħar, saff fuq saff, biex maż-żmien iffurmaw is-saffi ta' blat illi llum insibu taħt saqajna. Bl-eċċezzjoni tat-tafal, is-saffi kollha ta' blat huma porużi u jħallu l-ilma jgħaddi minnhom. Din it-tip ta' ġeoloġija tippermetti l-formazzjoni ta' żewġ tipi ta' akwiferi. Nirreferu għalihom bħala Perched Aquifers, jiġifieri depożiti ta' ilma miġbur fuq is-saff tafli, u mean sea level aquifers, jiġifieri depożiti ta' ilma pur maħżun prinċiparjament fis-saffi tal-Franka u taż-Żonqor, illi għalkemm imisma l-ilma baħar, għaliex l-ilma pur huwa eħfef mill-ilma mielaħ, iserraħ fuqu, saff fuq saff mingħajr ma jitħaltu. L-ilma li jinġabar f'dawn l-akwiferi u li aħna b'mod ġenerali nirreferu għalih bħala l-ilma tal-Pjan jew l-ilma ta' taħt l-art huwa fil-fatt l-unika sors ta' ilma ħelu li għandna Malta. Mhux illum biss, iżda minn dejjem. L-ilma tal-Pjan minn dejjem kien lajn tal-ħajja tagħna fuq dawn il-gżejjer. Bħala poplu irnexxilna ngħixu u nagħmlu suċċess fuq dawn il-blatiet għaliex għarafna naċċessaw u nużaw dan is-sors ta' ilma prezzjuż. U kif se naraw aktar il-qudiem abbużajna minnu wkoll. Il-Perched Aquifers minħabba li qegħdin fil-wiċċ tal-blat huma aktar aċċessibbli. Tantu hekk li f'xi postijiet jispuntaw b'mod naturali bħala nixxijat tal-ilma ħelu. Dawn l-aktar li nsibuhom huwa fil-punent ta' Malta minn Ħaddingli sal-Marfa u postijiet għolja f'Għawdex bħax-Xara, in-Nadur u Għajn Silem. Hawnhekk ninsabu fl-inħawi tar-Rabat, erja fl-għoli f'Malta fejn insibu blat porus u dan il-blat jinsab fuq livell ta' tafal. Allura meta tagħmel ix-xita, meta l-ilma tax-xita jinqabad f'dan il-blat u jibda nieżel u jilħaq il-livell tat-tafal, dan ma jkunx jista' jinżel iżjed u jifforma dak li ngħidulu Perched Aquifer. Il-karatteristiċi dan l-akwifer marbuta ħafna mal-fatt illi l-ilma mhuwiex fil-fond. U dan wassal biex tul iż-żminijiet dan seta' jittieħed għal diversi użi bħal agrikoltura jew anke wkoll bħalma nafu l-akwadott marbut ma' hawnhekk anke għal fini ta' ilma tax-xorb. Apparti minn hekk insibu li fit-tarf fejn il-blat jintaqa' mat-tafal jiffurmaw ukoll ejjun li minnhom l-ilma kien joħroġ b'mod naturali. Fil-waqt li l-karatteristiċi ta' dan l-akwiferu jtuna dil-faċilità li wieħed jaċċessa l-ilma u bekk insibu areas agrikoli importanti, storikament agrikoli, u wkoll il-settlements, il-postijiet fejn jgħixu n-nies l-iktar antiki f'pajjiżna, però wkoll il-fatt li dan l-akwiferu huwa daqshekk aċċessibbli ifisser ukoll li huwa inqas protett minħabba li kull kontaminant li jista' jkun hemm f'wiċċ l-art jista' jilħaq l-ilma b'iktar faċilità. U allura naraw aspetti problematiċi bħal nitrati minn agrikoltura, però wkoll kontaminanti llum li nużaw aħna fil-ħajja ta' kuljum tagħna li jaffettwaw il-kwalità ta' dan l-ilma. U dawn huma problemi importanti li dun indirizzaw jekk irridu li dawn l-akwiferi dan l-ilma ta' taħt l-art li jinsab f'dawn l-areas jibqa' jkun tajjeb u jibqa' jkun tajjeb biex jibqa' jintuża fis-snin li ġejjin. Hawnhekk ir-Rabat, ħdejn il-Knisja ta' San Pawl u proprju taħt din l-art u anki taħt din it-triq fejn normalment jarma l-monti, font li jvarja bejn 3 metri u 12 metru skont kif ixxaqleb l-art, insibu numru ta' galleriji u ta' xaftijiet rettangolari illi kienu tħaffru fi żmien ir-Rumani, jiġifieri madwar 2000 sena ilu, proprju biex ikunu jistgħu jaċċessaw il-Perched Aquifers illi hawn f'dawn in-naħat. Hawn mill-inqas 16-il xaft illi mill-pjazza jibqgħu sejrin taħt triq Santa Rita u jaslu sal-Funtana tal-Irixem fit-tarf ieħor tat-triq. Dawn l-ejjun kienu ta' importanza strateġika fil-bini tal-Belt Meliti, illi fi żmien ir-Rumani kienet tinkludi l-imdina kif ukoll parti mir-Rabat. Is-sistema tar-Rabat
wieħed irid jifhem hija magħmula parti minn dak li huma l-fortifikazzjonijiet. Biss biex saret il-bjar u s-sistema tal-kanali bil-fors li saru qabel ma beda il-bini tal-fortifikazzjonijiet. Hija partikolari għaliex insibu illi il-bjar huma dak li jgħidulhom puteji, fil-fatt huma maqtuwajn rettangolari u jidher biċ-ċar li t-teknoloġija hija punika. Minn dokumenti medjevali nafu li kien hemm 22 ċisterna li kienu qed iservu fi żmien il-Medjuevu daw kienu nbidlu f'kappellel u l-aċċess tagħhom kien mill-foss Ruman. Illum jekk wieħed jinżel matul ma ninsewx Santa Rita, it-triq li tinżel minn quddiem il-Knisja ta' San Pawl kien il-foss Ruman. Ġifieri san-1960s kien għadu jidher. Mbagħad billi r-Rabat ma kellix triq prinċipali kienu mlew il-foss biex ikkreaw it-triq. Diversi minnhom dawna ċisterni ġew modifikati għal restaurants li qegħdin taħt l-art jew inkella ħwienet jew affarijiet hekk. Biss għadhom jeżistu d-disa u l-qisin tagħhom huma immensi. Dan is-sors ta' ilma kien jiġi użat ukoll mill-Għarab, jiġifieri kważi 1000 sena wara r-Rumani u fil-fatt l-isem li għandna din is-sistema ta' mini ġej mill-Arbi wkoll. Għanat, illi jirreferi għal sistema ta' kanali fuq jew inkella taħt l-art u dawn ix-xaftijiet. Fil-post fejn il-għanat jiżbokka fuq l-art jifforma sors ta' ilma ġiri. Bil-Malti għandna żewġ kelmi sbieħ li huma relatati ma' dan. Il-kelma GC illi tirreferi għal post li jħaddar fejn jiżbokka dan l-ilma. U l-kelma GC illi tirreferi għal post minn fejn joħroġ u jfawwar l-ilma. Hawn tliet ejjun illi ilhom jipprovdu l-ilma lil dawn l-inħawi sa minn qabel ma bdiet tinkiteb l-istorja tagħna. Dawn huma ta' Erixem, ta' Ħammiem u l-funtana li hemm is-Saqqajja. Saqqajja fil-pajjiżi Għarab, fi Spanja u n-Nord Afrika hija xi ħaġa speċifika. Hija il-funtana li qiegħda f'ħdejn il-bib tal-belt li qed tindika id-direzzjoni lejn Mekka. Erixem huwa l-plural ta' Arix u ftit ta' snin ilu instab sistema ta' djar imħaffrin mhux ġolblat għax in-naħa ta' Erixem huwa tafli. Imma ħajt antik imwaqqa, probabbilment parti mill-fortifikazzjonijiet, li n-nies ħaffru fih u kreaw spazju u saqfuh b'sistema ta' ħaxix, dak li huwa Arix. Ġifieri, u jinsab viċin tal-funtana. Is-sistema orjentali hija li inti ma tieħux l-ilma mill-bjar li huma mħaffrin matul is-sistema tal-qanat, l-ilma jittieħed kollu fit-tarf tagħha fejn jkollok il-funtana. Fil-waqt li Ħammiem, ħafna Maltin kienu jinterpretawha Ħammiem, Ħammiem huma Turkish baths. Malta ma kenniex Turkish baths, imma qed jindika li inti għandek sit ta' banjiet Rumani. Avvanz kbir u importanti li sar fl-estrazzjoni tal-ilma mill-Perched Aquifers sar fi żmien il-Kavallieri. Meta mbniet il-Belt Valletta popolazzjoni ta' 4000 ruħ kien hemm bżonn li jiġi assigurat sors ta' ilma potabbli. Il-Gran Mastru Martin Garżez kien ħareġ bl-idea li jimbnew akwedotti sabiex ilma minn ejjun fl-inħawi ta' Dingli, l-Imtarfa u l-Buskett jitwassal lejn il-belt. Iżda kien il-Gran Mastru ta' warajh Alof Dewinja Kurt illi wettaq il-pjan. Kien qabbat lil Padre Tomasucci, patri Ġiżwita u inġinier idrawliku minn Messina, sabiex jibni l-infrastruttura neċessarja u permezz ta' gandotti iwassal l-ilma ġieri lejn il-belt. Kollox permezz tal-gravità u l-qlib tal-art. Iżda fl-inħawi ta' Ħattart, Birkirkara u Santa Venera kellu l-awċ, għax l-art kienet aktar baxxa mill-belt u ma kienx hemm qlib naturali. Il-pjan ta' Tomasucci waqaf hemm. Tomasucci mar lura Messina u postu ħadu inġinier idrawliku ieħor, Bontadino de Bontadini, illi dan kien ara fis-siwi ta' din l-idea tal-kapomastru Malti Giovanni Attard
u bnew l-akwedotti u t-turretti illi għadna nistgħu naraw sal-lum fl-inħawi ta' Santa Venera, il-Ħamrun u l-Furjana. L-ewwel ilma permezz ta' din is-sistema ta' trinek u akwedotti wasal fil-Belt Valletta fil-21 ta' April 1615. Din is-sistema ħadmu fuqha ma' 600 ħaddiem, kienet twila 18 kilometru u swiet ftit inqas minn 440,000 skut Malti. 40,000 minnhom illi kienu ġew mill-qlieħ tal-Iqmuħ u l-Ifran. Filwaqt il-kumplament kollha kien ħareġhom Wirnja Kurt stess minn Butu. Meta tlesta dan l-akwedott kien iwassal mal-1500 litru ilma fil-minuta. Mhux tab xejn li biex jiċċelebra u jiffanfra xi ftit Wirnja Kurt ordna il-bini ta' diversi funtani madwar il-belt. Waħda minn dawn il-funtani illum qiegħda fejn il-Kavallier ta' San Ġagbu. Funtana oħra hija l-istatwa ta' Nettunu li oriġinarjament kienet fix-xatt tal-Askaris, iżda llum qiegħda fil-bitħa tal-Palazz tal-President. Mbagħad funtana enormi quddiem il-palazz fejn illum insibu Pjazza San Ġorġ u din il-funtana illum qiegħda fi ġnien San Filippu il-Furjana. Din is-sistema ma kienx biss mod kif tindirizza l-bżonn li jkun hawn l-ilma fil-belt, imma kienet ukoll dikjarazzjoni ta' saħħa finanzjarja u ta' poter. Meta viżitaturi mill-Ewropa kienu jaslu Malta u jżuru l-Belt Valletta, kienu jaraw il-qawwa politika u finanzjarja tal-ordni mhux biss fil-bini majestus li kien hemm f'din il-belt ġdida, iżda wkoll fil-mod kif l-ordni kienet irnexxielha tikkontrolla n-natura u waslet ilma fejn qabel ilma ma kienx hemm. Meta l-Ingliżi waslu Malta fl-1800 huma estendew l-akwedott tal-Kavallieri biex ikun jista' jieħu ilma minn ejjun fil-buskett u bekk żiedu l-kwantità ta' ilma. Bnew ukoll akwedott ieħor. Din id-darba biex iwassal ilma minn nixxijat fil-Fawwara, fil-Lunzjata u Ġebel Ċantar sal-Kottonera u l-inħawi tal-port illi sa dak iż-żmien kienet ma kellhomx servizz ta' ilma ġieri. Bekk l-akwedott tal-Kavallieri issa beda jwassal l-ilma sal-inħawi ta' Ħattart, Ħallija, Ħall-Balzan, il-Mosta, Ħaż-Żebbuċ, il-Ħamrun, Ħall-Qormi, il-Furjana u l-Belt Valletta. Fil-waqt li l-akwedott il-ġdid beda jservi lil Ħalluqa, l-Imqabba, Ħall-Tarxin, Raħal Ġdid u l-Kottonera. Lokalitajiet oħra, illi prinċipalment kienu agrikoli, kienu jipprovdu l-ilma tagħhom huma stess permezz ta' spieri u bjar privati. Iżda madwar 50 sena wara, kemm minħabba żieda fil-popolazzjoni kif ukoll minħabba raġunijiet ta' iġiene u ta' sanità, inħass il-bżonn li tiżdied il-provvista ta' ilma nadif u tajjeb għax-xorb. U fl-1856, fuq suġġeriment tal-professur Nicholas Zammit mis-Siġġiewi, tħaffret l-ewwel spiera biex jittella ilma mill-Mean Sea Level Aquifer. U bekk bdejna nikdbu paġna rikka oħra fil-ktieb tal-istorja tagħna. Storja li se nkomplu nitkellmu dwarha fil-programm li jmiss fejn ħankunu qegħdin nagħtu ħarsa dwar l-estrazzjoni tal-ilma tal-Pjan mill-akwiferu, illi b'differenza minn dak li rajna s'issa dan jinsab iktar fil-fond u jmiss mal-baħar. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.